Daqqa ta' pinna mill-kap eżekuttiv tal-kura tas saħħa primarja u oħra minn rappreżentanta ta' SOS Malta se jsarfu f'servizzi ta' customer care fuq bażi volontarja fiċ-ċentri ta' saħħa tal-kura primarja madwar il-pajjiż. L-għanewlini huwa li l-pazjenti u qrabathom jingħataw għajnuna li tmur lilin minn dik medika fi żminijiet li jistgħu jkunu l-aktar diffiċli għalihom. Is-servizzi li jinkludu preparazzjoni ta' tew kafè, tqassim ta' kotba permezz ta' librerija mobbli u xogħol klerikali mal-infermiera diġà jingħataw fl-Isptar Mater Dei, però nħass il-bżonn li dan is-servizz ikun estiż fiċ-ċentri tas-saħħa. Il-kap eżekuttiv tal-kura tas saħħa primarja Rosen Camilleri spjegat kif bis-sem ta' dawn il-volontiera il-professjonisti mediċi jkunu jistgħu jifukaw aktar fuq il-kura medika li tingħata lill-pazjent. Jgħinuhom fuq leaflets, jispjegawlhom ċertu servizzi li għandna, forsi jkollhom ikun hemm iktar ħin biex wieħed ikun jista' jispjega dawn l-affarijiet filwaqt li n-nies li huma tekniċi jkollhom iktar ħin biex jiddedikaw għall-professjoni għal dak li huwa tekniku. Aktar minn kollox dan huwa xogħol ta' sodisfazzjon għal voluntiera nfushom. Kif tixed Anna Cavalloro li ilha voluntiera ma' SOS Malta għal dawn l-aħħar 7 snin. It's a big satisfaction for me li tagħmilha vera huma pazjenti u nies morda, però dawn kull ma jridu jagħmlu jitkellmu miegħek, inti toqgħod hemm tisma' xi jkollhom xi jgħidu. U basikament it's a big satisfaction. Deputat Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa Chris Fern irrikonoxxa l-irwol importanti u kruċjali li l-20 ta' voluntiera jagħtu kuljum fl-Isptar Mater Dei li bejniethom joffru 3000 siegħa kull xahar. Innota b'sodisfazzjon li issa il-mod professjonali li bih jaħdmu dawn il-persuni se jinfirex ukoll fiċ-ċentri tas-saħħa b'dak tal-Furjana jkun l-ewwel wieħed li se jgawdi minn dawn is-servizzi. ċentru li ta' kuljum jużawh ma' 700 pazjent u l-ħsieb huwa li s-servizzi jinfirxu fiċ-ċentri ta' Raħal Ġdid u tal-Mosta. Il-Furjana huwa l-ikbar ċentru tas-saħħa, jkun hawn madwar 200,000 pazjent fis-sena li jgħaddu minn dan iċ-ċentru. La jiftaħ il-ħark-il-koff, tiċċarriru, ħajonqos ix-xogħol hawnhekk imma xorta jibqa' ċentru biżi. La darba s-servizz ikun qabad hawnhekk tal-volontarjat ħanistendu anke f'ċentri tas-saħħa oħrajn.